Fil-Belt Valletta niltaqgħu ma' bini partikulari li għandu faċċata xi ftit jew wisq normali. Iżda li mbagħad hekk kif tidħol ġewwa għandek issib teatru ferm sabiħ. Dan huwa it-Teatru Manuel. Il-kavallieri kienu jorganizzaw diversi attivitajiet teatrali fil-Bereċ u l-palazzi tagħhom. Fil-fatt huwa magħruf li l-kavallieri Taljani kienu ta' spiss jorganizzaw dawn l-attivitajiet fil-Berġa tal-Italja. Jidher li mhux l-ewwel darba li kien hemm atturi professjonali li ġew Malta u taw rappreżentazzjonijiet tagħhom. Dan seħħ fis-seklu 17, aktar minn 70 sena qabel ma nbena t-Teatru Manuel. Interessanti wkoll li kien hemm diversi attivitajiet għal fuq il-palk, kemm dawk reliġjużi kif ukoll kummedji. Kien hemm ukoll grupp ta' Maltin li fis-sena 1697 fi żmien il-Gran Mastru Ramon Perellos kienu taw rappreżentazzjonijiet fil-Berġa tal-Italja. Matul dan iż-żmien ta' dan il-Gran Mastru saru aktar rappreżentazzjonijiet. Kien imbagħad fi żmien il-Gran Mastru Antonio Manuel de Villena li jingħata bidu għat-twettiq ta' ħolma li min jaf kemm kienu ilhom jaħsbu fiha il-kavallieri u l-Maltin tal-klassi għolja. Il-perit li jiddisinja dan it-teatru mhuwiex magħruf. Hemm min jgħid li kien il-perit Romano Carapecchia, perit Taljan li kien jaħdem mal-Ordni ta' San Ġwan. Hemm oħrajn li jgħidu li kien il-perit Franċiż François Mondion, il-perit militari li ħadem ħafna għal Gran Mastru de Villena. Il-bini ta' dan it-teatru jingħata bidu għalih billi l-ewwel inxtrat xi proprjetà fit-triq li llum hija magħrufa bħala triq it-Teatru l-Qadim. Imbagħad ingħata bidu għat-twaqqih u l-bini tat-teatru nnifsu. Ix-xogħol beda f'Marzu tal-1731 u 10 xhur wara it-teatru kien lest. It-teatru kellu forma ta' U. Iżda maż-żmien din il-forma tal-platea inbidlet minħabba diversi tibdil li sar matul is-snin. Fil-bidu t-teatru ma kienx daqshekk imżejjen u ddekorat, iżda aktar ma beda jgħaddi żmien, aktar kompla jkun imsebbaħ. Il-palketti kienu iżgħar, iżda aktar tard ġew imżejna u anke ngħataw aktar spazju. Il-faċċati tal-palketti kienu ġew dekorati wkoll u b'hekk it-teatru ingħata dera ferm aktar sabiħa. Fuq il-bib tat-teatru għad hemm iskrizzjoni li kienet tpoġġiet f'dak iż-żmien li tgħid li dan il-post kien sar għad-divertiment onest tal-poplu. L-ewwel rappreżentazzjoni inżammet f'Jannar tal-1732. Kienet imtella minn kavallieri Taljani. Matul is-snin bdew jittellaw diversi rappreżentazzjonijiet u anke opri minn kavallieri ta' diversi lingwi. It-teatru kien beda jintuża wkoll biex jinżammu il-ballijiet tal-karnival, xi ħaġa li diġà kienet issir qabel mill-istess kavallieri. Biss fl-istess teatru kienu jiġu minn barra minn Malta gruppi ta' artisti professjonali u b'hekk kien hemm varjetà sħiħa. Il-Teatru Manuel kompla joffri post ta' divertiment sakemm fit-tieni nofs tas-seklu 19 l-awtoritajiet Ingliżi bnew it-Teatru Rjal fil-Belt Valletta. Il-Teatru Manuel beda għaddej minn perjodi ferm diffiċli minħabba li beda jkun abbandunat. Kien hemm żmien meta dan it-teatru kien moti biex fih jorqdu nies li ma kellhomx fejn jorqdu. Il-teatru kien spiċċa mibjuħ lil privat ukoll. Iżda fis-snin 50 il-Gvern Malti għamel minn kollox biex dan it-teatru jerġa' jkun f'idejn il-Gvern ta' Malta. Inxtara lura u beda r-restawr tiegħu ħalli jerġa' jkun it-Teatru Nazzjonali ta' Malta. Il-Teatru Manuel huwa meqjus bħala wieħed mit-teatri l-antiki fl-Ewropa li għadu jiffunzjona.